17 il-persuna nqabdu jiffalsifikaw applikazzjonijiet u ċertifikati tat-tabib sabiex ikunu jistgħu jikkwalifikaw għal benefiċċju ta' persuni b'diżabilità. Dan ħareġ wara li dawn il-persuni tresqu quddiem il-qorti bi wħud minnhom ammettew għall-akkużi miġjuba kontrihom, filwaqt li oħrajn mistennija jingħataw sentenza fi żmien li ġej. Fl-2022 l-assistenza għal persuni b'diżabilità severa kienet tammonta għal kważi 110 euro fil-ġimgħa u titħallas kull 4 ġimgħat bil-quddiem. Dwar dan il-każ One News għamel kuntatt ma' Sur George Cremona li huwa d-direttur għad-Diviżjoni għall-Għajnuna Finanzjarja u Osservanza fih dan il-Ministeru għall Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal. Huwa spjegalna dan il-każ u kif grazzi għal sistema preventiva kontra dan it-tip ta' abbuż irnexxielhom jiġu identifikati applikazzjonijiet folots. Dawn iċ-checks and balances ġabu l-qudiem, ġabu to the fore illi kienem ċertifikati attaċjati mal-applikazzjonijiet illi kienem similarities fihom. Similarities meta ngħidu illi ċertu firem, ċertu diction, ċertu literature fuq iċ-ċertifikat mediku għall-applikazzjoni per se. U allura min-naħa tas-sezzjonijiet li jaqgħu taħt id-diviżjoni għall-Għajnuna Finanzjarja u Osservanza ġibdu l-attenzjoni tal-management. Cremona spjega kif minn hemmhekk skattat investigazzjoni konġunta anki mal-Korp tal-Pulizija. Minn hemmhekk skattat investigazzjoni konġunta u dik l-investigazzjoni konġunta waslet għal riżultat illi dak li qegħdin nisimgħu illum, jiġifieri dawk il-benefiċċji ma kienx ħaqhom dawn il-klijenti li japplikaw, barra minn hekk minħabba illi daw l-applikazzjonijiet inqabdu eżattament mal-fażi ta' applikazzjoni, id-dipartiment ma kienx laħaq ħareġ l-ammont ta' benefiċċji fil-maġġoranza tagħhom. Intant is-Sur Cremona spjega wkoll kif fl-istanzi fejn laħqu nħarġu l-flus, il-klijenti wara li anki ammettew għall-akkużi fil-konfront tagħhom fil-qorti, raddew il-flus lura lid-dipartiment. Ma' One News Cremona rrimarka wkoll dwar l-importanza ta' dawn is-sistemi preventivi li jaħdmu b'effettività u li jibqgħu aġġornati ma' żminijiet u t-teknoloġija hekk kif jassiguraw li l-flus tal-Gvern jintefqu bl-aħjar mod u f'każijiet li jimmeritaw. Il-benefiċċju kien għal-diżabilità u li huwa benefiċċju li ġie riformat fl-aħħar snin ukoll u ġie jinqasam f'4 assistenzi u allura importanti li għandhom joħduh dawk il-persuni li verament ħaqhom u minħabba fek allura tajjeb illi jkun hemm kif nerġa' nesiġi dawk iċ-checks and balances ħalli il-benefiċċji jmorru għand min verament ikun ħaqqu.